festivals maġda għed t-prezenta għal-darbohra Ritmu Roots Festival. Dan huwa festival folkloristiku li jinkludi folk kemm Malti, dik li hija għandna, kif ukoll folklor minn pajjiżi oħrajn madwar il-Mediterran illi pratikament jaqdu il-folklor tal-Mediterran flimkien. Jibda ż-żejtun fil-qbila tal-għana u mbagħad ikompli l-Belt Valletta u mbagħad jibħaq il-qofol tiegħu fl-Argotti, il-Furjana. Din is-sena għandna serje ta' affarijiet għan nies biex jieħdu pjaċir bihom, fosthom workshops, kunċerti, wirjiet tal-films etnografiċi li għandhom x'jaqsmu għall-għana u ħafna minn daw l-affarijiet li ser ikolna ser ikunu dedikati lil Franz Baldacchino l-Budaj. Dak kollha interessati li jattendu Ritmu Roots Festival huma mitluba biex jidħlu fuq ritmu.mt u minn hemmhekk jistgħu jiksbu aktar informazzjoni.